Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla iġebbet l-iskużi biex jilab għal-ħin brabta man nuqqas tal-kontijiet awditjati tal-Partit Nazzjonalista li bħaw qatt ma ddaħħlu lill-Kummissjoni Elettorali kif inhu obbligat bil-liġi mindu laħaqu. Dan anke kien ta' 5 twissijiet formali u saħansitra ingħata estensjonijiet biex jagħmel dan, iżda issa anke dawn qed jikser dwar dan One News reġa' it-tanta jistaqsa lil Grech x'biħsibu jagħmel biex jirrimedja s-sitwazzjoni bi ksur tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti u jdaħħal il-kontijiet annwali sa mill-2021 minkejja dan reġa' ħarab mit-tweġiba ċara u weġibna bis-sekk. Kif diġà qed aħna nieħdu l-affarijiet bis-serjetà. Dan anke kif inhu fatwalment magħruf u l-ksur tal-liġi ilu għaddej għal 3 snin issa, il-partit ta' Bernard Grech aktar kmini din is-sena kiseb perjodu estensjoni mill-Kummissjoni Elettorali għal kull sena tal-kontijiet awditjati li għadhom ma ddaħlux. Minkejja dan xahar ilu, il-Gazzetta Malta Today kienet irrappurtat kif il-Partit Nazzjonalista laqqas l-ewwel estensjoni ma żammaħħa sal-lum ukoll għadu ma sottometta l-ebda mill-Statement of Accounts għall-2021 l-2022 u l-2023 flimkien ma' rapport ta' donazzjonijiet għal-2022 u l-2023. Bernard Grech ilu jġib kull forma ta' skuża dwar dan il-ksur sfaċċat tal-liġi u biex jevita is-suġġett imbarazzanti għalli l-affarijiet jieħdu iż-żmien tagħhom ma setax isib awdituri u mbagħad l-inbidel l-awditur fost l-oħrajn. Dwar dan aktar kmini din is-sena wkoll infetaħ rikors ġudizzjarju mill-kandidati Laburisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniel Attard u Marija Saravella Gafa. Issa din il-ġimgħa mal-mikrofonu ta' One News il-Kap Nazzjonalista it-tanta jindika li qabad il-barri mill-qrunu anke jekk xorta ma ndikax l-ebda data prospettiva meta se jirregolarizza il-qagħda tal-partit li jmexxi. Nibqa' ninsisti illi l-affarijiet jingħalqu mill-aktar fis possibbli.